B'investiment ta' żewġ miljun u 200 elf euro, id-daħla għat-tliet tibli tal-kottonera mill-mina ta' Għindwieli se tkun qed tieħu xejra isbaħ u anke sigura. Dan hekk kif l-Aġenzija Infrastruttura Malta għaddiha b'ħidma sabiex tirranġa din il-mina li hija waħda mill-iżjed antiki f'pajjiżna. Dan il-proġett jikkumplimenta il-proġett tal-erba' mini madwar pajjiżna dawk f'Taġorni, tal-Qroq, Santa Venera u ħal-Kirkop. Iżda hawnhekk bid-differenza tal-erba' mini l-oħra, din il-mina hija mibnija fis-swar u ilha mibnija għal iżjed minn 120 sena. Wan News iltaqa' mal-perit responsabbli minn dan il-proġett, Robert Zarafa, li spjega kif il-ħidma bdiet mit-qattieħ ta' trenek fit-triq u fil-mina sabiex tinbidel is-sistema tad-distribuzzjoni taħt it-triq. Infrastruttura Malta b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Bormla se tkun qed taddi cables tal-provvista tal-elettriku li se tixel is-sistema ġdida ta' dawl fil-mina u lampi fid-daħla tal-mina. Il-perit spjega magħna kif dan ix-xogħol sar tindif mal-ħitan tal-mina minnu grufun li kien ilu jinġema 20 ta' snin. Dawn huma kollha ħanitek ħsibijiet illi wieħed jista' jiġborhom taħt diversi aspetti, dawk estetiċi, titjib fid-durabilità tal-materjali, imma naħseb li l-iktar importanti kemm fil-mini li saru u anki din il-mina ta' Għindwieli li daw l-aspetti kollha wieħed jista' jiġborhom taħt suġġett wieħed li huwa l-iktar importanti. Dak li titjib is-sigurtà ta' min juża dawn il-mini. F'nofs din il-mina hemm xaft ta' 12 metru u għoli ta' madwar erba solari. Dan ix-xaft kellu ħsarat kbar u bħalissa għaddej xogħol ta' restawr u anke tibdil ta' ġebel li tmermer ħafna waqt li saħħet l-istruttura. Għal dastant ħadna l-okkażjoni illi mal-xogħlijiet illi qed jiġu ganati u anke dawk qed iġbru bħalissa ħajkun hemm għandek xogħol estensiv ta' riabilitazzjoni ta' dawn il-ħitan kollha. Illi ħajkun jikkonsisti f'tibdil ta' ġebel, dak ġebel li jkun ħanitek tmermera tal punt illi ma jkunx jista' jiġi restawrat. Hawnhekk restawraturi qegħdin ipoġġu boltijiet sabiex isaħħu il-ħitan. Flimkien mar-restawr tal-istruttura tal-mina se jsiru sistemi ta' sigurezza u għall-kontra n-nirien. Ma dawn se jkun hemm ukoll kameras ta' sorveljanza ġodda għall-manager ta' traffiku u tabelli ta' traffiku elettroniċi fit-triq li waslu għall-istess mina.